It-tnejn li ġej l-istudenti fl-Emkast mistennija jagħmlu protesta paċifika u silenzjuża wara li l-edukaturi tagħhom ħabbru diversi direttivi li fost l-oħrajn jinkludu wkoll strajk ta' satejn bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar għal ħamis u l-ġimgħa li ġej. Fi stqarrija l-MUT qalet li ordnat dawn l-azzjonijiet wara li minkejja diversi laqgħat intensivi bejna it-tmexxija tal-Emkast u s-sezzjoni ta' relazzjonijiet industrijali m'hemmx rieda biex jintlaħaq ftehim ħalli l-edukaturi jingħataw dak li hu tagħhom. B'reazzjoni għal dan laqda studenteska SDM esprimiet id-diżappunt tagħha lejn iż-żewġ partijiet involuti fuq it-trattament tal-istudenti tal-Emkast li fi kliema qed jintużaw bħala għodda negozjati. L-istudenti reġgħu qed jisfnu fin-nofs u ammont ta' studenti li qegħdin fl-aħħar sena tal-istudju tagħhom issa għandhom dubji fuq il-futur tagħhom minħabba l-azzjoni industrijali proposta mill-MUT, iddikjarat l-SDM. Dan fil-waqt li Pals talbet lill-istudenti biex jattendu għal protesta ta' tnejn li ġej minn barra talba laqgħa urġenti mal-amministrazzjoni tal-Emkast biex tiżdied l-estensjoni tal-perjodu li fih iridu jgħaddu x-xogħol tagħhom lill-għaliema. Fi grupp fuq Facebook l-istudenti saħansitra qed jissuġġerixxu li huma wkoll joħorġu bi strajk fejn fost l-oħrajn semmew il-possibilità li ma jattendux għall-lezzjonijiet. Il-kwistjoni qed toħloq ħafna pressjoni fuq l-istudenti e kif dan kollu qed iseħħ biss ġimagħtejn qabel l-eżamijiet.